Din il-ġimgħa aħna f'Shanghai iltqajna għall-ewwel darba ma' rappreżentanti għolja tal-kumpanija Shanghai Electric Power f'Shanghai. U rrid ngħidlek illi fl-laqgħa ta' sija li kellna magħhom ħadna bil-wisq aktar informazzjoni minn għandhom dwar dak li ġie miftiem mal-Gvern Malti milli tagħna il-Gvern tagħna stess b'sentejn. Il-ħatra żbaljata tal-mara tal-Ministru Konrad Mizzi bħala rappreżentanta tagħna Shanghai. Din il-ħatra hija żbaljata għal ħafna raġuni. L-ewwel nett għaliex pajjiż serju ma jkollokx gvern li jaħtar mara ta' Ministru pożizzjoni pubblika ta' dak il-livell, għax din mhix xi ħaġa li hija serja. It-tieni nett għandha flus, għandha salarju illi huwa salarju eżaġerat mit-taxxi tan-nies. Imma issa għandna t-tielet raġuni. It-tielet raġuni hi illi din il-persuna wara li ltqajna magħha din il-ġimgħa fix-Shanghai nista' ngħid illi mhijiex persuna preparata u tajba għal pożizzjoni illi qiegħda fiha. Inti timmaġina li xi ħadd imur jipprova jixtri bini li qed jintuża bħala assa tal-pulizija, jekk mhux għax diġà miftiem mal-gvern minn qabel illi se jbieħlu u se jagħmel profitt kbir. U jekk Gaffarena tantu wara su mimlija li l-gvern se jixtri minn għandu, mhux bil-fors li hemm il-korruzzjoni fin-nofs, mhux bil-fors li dan huwa gvern mhux tan-nies, imma gvern ta' Gaffarena. Lil min qed ixaħħam Gaffarena, bejn min għaddejjin il-flus u min hu involut f'din il-korruzzjoni. Għaliex din bil-fors tipponta lejn direzzjoni waħda, direzzjoni korruzzjoni.